Kif mistenni l-Valletta Summit huwa wkoll fuq l-aġenda tal-midja internazzjonali. B'aġenziji tal-aħbarijiet minn madwar id-dinja bdew iħejju biex minn pajjiżna jwasslu l-aħħar aħbarijiet dwar dak li jkunu ddiskutew il-mexxejja Ewropej u Afrikani. Hemm madwar 900 ġurnalist li se jkunu Malta bejn l-Erba' u l-Ħamis u partijiet mill-Forti Santirmu inbidlu f'ċentru tal-midja. Bħalma jintwera warajna għandna waħda mill-isbaħ xenarji li għandna f'Malta, jekk ma ngħidx li anki fid-dinja. U hawnhekk se nkunu qegħdin nagħtu l-opportunità lill-ġurnalisti barranin li jiġu jagħmlu intervisti dawk li aħna nsejħulhom stand-uppers bil-background tal-port il-kbir. Dan huwa ovvjament ta' riklam kbir għal Malta, riklam kbir li se jasal f'pajjiżi kollha madwar id-dinja u naħsbu li huwa ta' vantaġġ kbir għalina. Forti Santirmu huwa wkoll ftit pass il bogħod minn dar il-Mediterran fejn fuq medda ta' jumejn se jiltaqgħu il-mexxejja. Dak li se jixxandar fuq stazzjonijiet li jvarjaw minn dak tagħna għal dawk internazzjonali bħal BBC u CNN se joħroġ kważi kollu minn hemm. Editing booths, recording booths, links u tinet minn fejn il-ġurnalisti se jkunu jistgħu jsegwu u jiktbu r-rapporti tagħhom intramaw fl-aħħar jiem. Kif qed taraw hawnhekk ħajkollhom kull il-faċilitajiet kollha li wieħed jeħtieġ, jiġifieri minn imwejjed, siġġijiet, l-affarijiet bażiċi jiġifieri sa anki connections ta' internet u anki telefonija. L-avvenimenti li se jkunu qegħdin jixxandru live se jkunu jiġu trasmessi wkoll f'dawn it-tinet sabiex dawk il-ġurnalisti li ma jkunux jistgħu jkunu qegħdin preżenti waqt l-attivitajiet infushom jkunu jistgħu jsegwu b'mod dirett dak kollu li qed jiġri jkunu iktar faċli lihom biex jirrapportaw. Dak li se jkun offrut f'Santirmu huwa dak li jippretendu l-ġurnalisti li mdorrijin jirrapportaw il-Kunsill Ewropew. Bid-differenza li din id-darba l-isfond huwa l-wirt storiku u l-ġmiel naturali li kapaċi joffri pajjiżna.